Il-Kummissjoni għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza setet tinnota żieda fil-fastidi u l-attakki fuq mezzi diġitali lin-nisa fil-politika, b'mod partikolari il-ġimgħa li għaddiet. Kważi 60% tan-nisa fil-politika minn 48 pajjiż Ewropew ikunu fil-mira ta' attakki sessisti online. Sansitra 47% ta' dawn irċivew anki teddid ta' mewt, stupru jew vjolenza. Dan hu legat ta' soċjetajiet pjuttost patriarkali, kif spjegat il-Kummissarju għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvera. Allura, meta inti għandek din mentalità, ifisser illi għandna numru sostanzjali ta' rġiel xkollha illi jaħsbu li huma superjuri għan-nisa u allura ma jidux peċir illi n-nisa jkunu f'pożizzjonijiet ta' poter. U meta inti tkun fil-politika tkun qiegħda f'pożizzjoni ta' poter. Reaction tagħhom kif reaġixxu billi jattakkawhom għabbażi għax huma nisa. Fakret kif sentejn ilu kien twaqqaf kumitat tekniku biex indirizza dan l-iżbilanċ bejn is-sessi fil-Parlament li wassal biex ir-riforma dwar il-bilanċ bejn is-sessi fil-Parlament titlaq għal konsultazzjoni pubblika madwar sena wara. Issa naraw kif kemm jista' jkun malajr daw il-miżuri jiġu introdotti dak huwa the next step li imissna namlu ħalli għall-elezzjoni oħra ikonna kollox f'postu biex naraw is-sistema taħdem mod aħjar. U anki mhux biss fejn jidħlu s-siġijiet imma fejn jidħol il-gender mainstreaming, fejn jidħol il-Kummissjoni Elettorali li hija magħmula mill-irġiel kollha. Ġifieri hemm ħafna issues li rridu nħarsu lehom. Lajvera fakret ukoll kif il-preżenza ta' aktar nisa fil-Parlament tfisser ukoll deċiżjonijiet aktar b'saħħithom għall pajjiż. Aħna rridu nirrispettaw id-dinjità ta' xulxin. Ġifieri u din li qegħdin ninsew illi aħna kull persuna, raġel u mara għandha d-dinjità tagħha. U minna li għaxin għandi x'għaf ngħidulek imma jiena m'għandix dritt għal li ngħid dak li naħseb skur mela le. Imma tieqaf fejn inti qed tattakka u qed tiddenegra d-dinjità tal-persuna l-oħra. U dan kollu nistgħu nagħmluh b'kunċett verament sempliċi. Natuhom food for thought li għadu l-Ingliżi biex jaħsbu fuq l-imġiba tagħhom u jistaqsu l-imġiba tiegħi hija korretta. Hekk għandi nġib ruħi jiena jekk jiena ma naqbilx għandi noqgħod nitgħajjar u ngħajjar m'iniex kapaċi inkun razzjonali u nagħti raġunijiet għaliex ma naqbilx.